L-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE twafqet f'nofs is-sebgħinijiet fi żmien tal-Gwerra l-Bierda bejn iż-żewġ superpotenzi ta' dak iż-żmien, jiġifieri l-Istati Uniti u l-Unjoni Sovjetika. It-twaqqif ta' din l-organizzazzjoni kien permezz tal-konferenza dwar is-sigurtà u l-kooperazzjoni fl-Ewropa li għal bosta snin iddiskutiet il-paċi fl-Ewropa. Malta ftit wara li kisbet l-indipendenza tagħha bdiet tieħu sehem fil-konferenza fl-1973, 50 sena ilu. Din il-laqgħa baqgħet magħrufa għad-dikjerazzjoni li kien għamel il-Prim Ministru Malti ta' dak iż-żmien Dom Mintoff fejn sostna li ma jistax ikun hemm paċi fl-Ewropa jekk ma jkunx hemm paċi fil-Mediterran. B'dan il-prinċipju dwar il-paċi iddaħħal finalment fil-Helsinki Final Act li Malta iffirmat f'Awwissu tal-1975. Wara il-kollas tal-Unjoni Sovjetika fid-disajnijiet kien hemm tibdil fl-isem u minn konferenza għal kooperazzjoni u s-sigurtà fl-Ewropa saret magħrufa kif innies llum l-Organizzazzjoni għal Kooperazzjoni u s-Sigurtà fl-Ewropa. Fl-istess deċenju eżattament fl-1991 inħoloq ir-rwol ta' Chairperson in Office. F'din il-pożizzjoni kien hemm pajjiżi kbar bħal Ġermanja, l-Italja u l-Iżvezja, anke jekk fl-aħħar 30 sena ġganti oħrajn bħal Franza u r-Renju Unit qatt ma kellhom il-Presidenza ta' din l-organizzazzjoni. Bil-Presidenza is-sena d-dieħla din se tkun l-ewwel darba għal pajjiżna li se jokkupa din il-kariga prestiġjuża. Illum il-ġurnata din l-organizzazzjoni għandha 57 membru fosthom Malta li tpoġġi fuq l-istess mejda mal-Istati Uniti, ir-Russja, ir-Renju Unit u l-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea fost oħrajn. Lan ta' din l-organizzazzjoni u li tippromovi il-paċi, id-drittijiet umani u anke li jsiru elezzjonijiet ħielsa.